Bdiet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Bojan Cmelik, is-Serb ta' 35 sena li jinsab mixtli bil-qtil tal-imprenditur Hugo Katkuti. Cmelik reġa' ttieħed il-qorti taħt tassa kbira biex tibda l-kumpilazzjoni tal-provi kontrih brabta mal-qtil tas-Sur Katkuti li l-ħamis tal-ġimgħa l-oħra telef il-battalja mal-mewt wara 6 ijiem jissela tal-ħajtu fl-isptar Mater Dei. Fil-bidu tas-seduta, il-Maġistrat Marcin Farrugia laqat it-talba tal-prosekuzzjoni biex tinbidel l-akkuża minn attentat taqtil għal omiċidju. Fis-seduta spikkat ix-xhieda ta' Isaac Katkuti u Hugo Katkuti b'rakkont dettaljat ta' dak li ra qudiem għajnejh fil-ħin tal-aggressjoni. L-akkużat li kien liebes bulletproof vest ma qalax għajnejh mill-art hekk kif sema x-xhieda ta' Katkuti. Qal li flimkien ma' ħutu persuni qrib ta' Hugo kien mistieden għal ftuħ ta' restorant ġdid. Qal li l-ewwel darba li lamaħ l-aggressur kien meta flimkien ma' Hugo ħareġ mir-restorant u samaw jgħidlu bismu. Qal li x'inral is-Serb se jrieħu bidejn Hugo ma dditlux minn moħħu li se tamar biex jattakkah. Madankollu qal li madamx ma ntabaħ li kien hemm xi ħaġa ħażina, meta ra l-akkużat jaqbad lil Hugo minn rasu, iressaq idejh lejn l-istonku u lil ħuh jaqa' mal-art. Qal li hawn tala jiġri wara s-Serb li ħarab minn fuq il-post, iżda dar lura biex jagħti l-għajnuna lil ħuh. Spjega li l-uffiċjal tas-sigurtà ta' Hugo ma kienx miegħu għax mar jeskorta lil oħtom lejn ħanut ieħor. Spjega li sakemm irritorna ħdejn ħuh laħaq informa lis-servizzi tal-emerġenza u kif wasal lura għarfuh li l-vittma ttieħed l-isptar b'taxi. Huwa qal li l-ewwel darba li kellem lil Hugo wara l-aggressjoni kien is-sibt fejn stqar miegħu li ma kienx jaf għalfejn għamillu hekk u li ma kienx jaf minhu. Mistoqsim il-prosekuzzjoni jekk reġax kellem lil ħuh, stqar li kellmu l-għada l-ħadd u qallu li kien muġuħ ħafna u li beda jħossu se jmut. Matul is-seduta xedu wkoll bost uffiċjali tal-pulizija li kienu involuti fl-arrest tas-Serb. Is-surġenti Xonaxa u Ivan Attart, it-tnejn stazzjonati fl-Assa ta' San Ġiljan, xedu li raw lill-aggressuri minn ġol folla li kienet qed tagħmel barbiki fuq il-blatt u jitlaq jiġri minn mal-kosta ta' Taslima. Żiedu li aktar tard ġew marfa li r-raġel ġie arrestat fi triq Santalina f'Taslima. Qalu li sabu lill-aggressur f'taqbida mal-uffiċjali tal-Araju u minn tfittxija instabet sikkina ma' qaddu. Dan ikkonfermaw żewġ kuntistabli tar-Rapid Intervention Unit, Nigel Vella u Joseph Camilleri, li wettqu l-arrest fi triq Santalina. Żiedu jgħidu li l-aggressur beda jinjora l-istruzzjonijiet. Spjegaw li raw li l-Bojan miexi lejhom pass maġġel u jipprova joħroġ l-arma li ntużat fid-delitt. Qalu li kienu kostretti jisparaw it-tejżer għal darbtejn biex jikkontrollawh. Huma qalu li l-akkużat qal l-probes tat-tejżer u beda jagħtihom bil-pont sakemm arrestawh u eskortawh lejn l-Assa ta' San Ġiljan. Is-surġent Taxa xed ukoll li l-għada tal-inċident kellem lil James Farrugia, l-uffiċjal tas-sigurtà ta' Hugo li fost dettalji oħra qallu li kienu li ħadu l-emerġenza permezz ta' taxi. Għaxa qżit jgħid li l-investigazzjonijiet wasluh biex ikellem lil Adam Milic hu l-akkużat li stqar li kien ilu ma jkellem lil Bojan għal 6 xhur minħabba li beda jsir persuna aggressiva. Preżenti fl-awla kien hemm ir-raġel ta' Cheryl, oħt Hugo, li minkejja li ma tax ix-xhieda tiegħu segwa bir-reqqa dak li kienet jintqal. Fl-aħħar ta' smieħ, b'ton ta' rabja, ħares lejn l-akkużat u bleħenoli qallu "Thank you Bojan, thank you Bojan". Għall-akkużat der l-avukat Ismail Paċ fil-waqt li għall-familja Katkuti der parti ċivili l-avukat Joseph Giglio. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispettur tal-Assa ta' San Ġiljan Nikolaj Sant li fin-nuqqas tiegħu der l-ispettur Trevor Mikallef. Bojan Cmelik inżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kwardin. Bil-kumpilazzjoni mistennija tkompli nhar il-31 ta' Lulju li ġej.